Bint il-Prim Ministru, iċkejkna Georgia May, għattet il-jum ta' sib tagħha billi żaret il-ħaddiema fl-Isptar Mater Dei u fid-Dipartiment tat-Tindif fejn fturija ta' apprezzament lejn il-ħidma tagħhom fil-ġlida kontra t-tixrid tal-coronavirus f'pajjiżna qasmet xi gallettini li preparat flimkien ma' Omma Lidja aktar kmieni din il-ġimgħa. Il-filmati juru wħud mill-mumenti ħelwin u ħin ta' kwalità illi qattaw flimkien Lidja u Georgia biex fil-kċina preparaw ftit ħelu għal dawk li qed jaħdmu lejl u nar fis-setturi tas-saħħa u tat-tindif. Biswit id-daħla tal-Isptar Mater Dei, iċkejkna Georgia May qalet grazzi lil ħaddiema kollha li qed jiġġieldu l-coronavirus f'pajjiżna. Illum ġejt nagħmel cookies għal ħaddiema li qed jgħinu bil-coronavirus u għamiltilhom biex ngħidilhom thank you għax-xogħol kollu li qed jagħmlu.